B'esperjenza ta' 8 snin fil-korp tal-Pulizija u għatta snin oħra jaħdem ma' linja tal-ajru, Sandro Lucia huwa għamallem biex jagħti l-ewwel għajnuna. Iżda żgur li qatt ma basar li kien ser jgħaddi minn dak li għadda minnu kmieni s-sibt filgħodu. Sandro spjega kif għall-ħabta tal-4 ta' filgħodu waqt li kienet jistenna lil sħabu ra karozza ġejja min-naħa tal-Gżira u sejra lejn l-imsida. Għal xi raġuni, il-karozza ħabtet ma' karozza oħra li kienet ipparkjata fil-ġenb ta' triq, daħlet fil-parti li minna jinżlu d-dajes fil-baħar u baqgħet nieżla l-baħar. Sandro u sieħbu Dennis ma ħasbux darbtejn biex jinżlu l-baħar jagħtu l-ewwel għajnuna. Xej bażikament jiena u ġuvni ieħor nżajna l-ħwejjeġ uqbiżna l-isfel, jidher li jiswaw xi 2 metri fil-fatt kif biss ħassejt l-art. U xej provajna nidħlu minn ġotti tal-karozza biex nippruvaw noħorġu il-persuni li kien hemm ġo fih ma kinux nafu x'hemm mhux m'hemmx. Sandro fisser kif għalihom ma kienx faċli li jsalvaw lil min kien maqbud fil-karozza. Kull darba li bdejna nipprovaw, ma bdejtx insibu jiena dan il-bniedem wara rrealizzajt li peress li l-karozza left hand drive, bdejt infittex fuq in-naħa l-ħażina tas-sewqan. Minkejja dan l-irġiel Maltin ma qatawx qalbhom. Tħalt iktar il-ġew ġol karozza tajt idejja u saqajja bil-ħġieġ imkisser tal-karozza biex nidħolu hekk, imma irnexxieli niġbdu il-barra minn ġottieqa saqaddu. Kien imwaħħal ġol karozza ma stajx noħorġu ma f'temp ta' xi 10 minuti kwarta leħqu ġew ir-rescue team tal-Pulizija, tawni wkoll torġ biex ninfittex u nara aħjar. Niżel wieħed bil-ċilindru tal-gass u fl-aħħar nexxielu jaqalgħu minn ġo seatbelt u ħarġu. Sandro qal li f'każijiet bħal dawn in-nuqqas ta' azzjoni immedjata jista' jkun fatali. Ma ħsibtx darbtej għax fejn ħajja involuta jew lek ħadd toqgħod taħsebha wisq dan il-bniedem kien imut. Naħseb lek jaqpa' ħaj għandu fortuna kbira għax naħseb għamel l-isbaħ 10 minuti kwarta taħt l-ilma. Sandro Lucia temm jesprimi t-tama illi l-Ungeris jgħix. Naħseb ħanimrat ħabba l-kesħa imma jekk jgħix tkun worth it. Jekk jgħix tkun worth it għax ħajja ta' bniedem naħseb mawx iktar sabiħa minna.